Skont il-mexxej Laburista Joseph Muscat, il-blokka bajda li refera għalija Tony Abela fir-recording u trap abjad li refera għalih il-barman fl-ittra huma blokka silġ. Ma kienx blokka droga ma blokka silġ. Waqt Bondi Plus, Muscat prova jħawat l-imħuħ u bħal donnu rrid jgħid li l-Partit Nazzjonalista semma il-blokka tas-silġ. Qed nitkellem fuq silġ mhux droga, ma fimx. Jien dik li qed ngħid, ġifieri l-Partit Nazzjonalista jrid jgħidilna x'tip ta' verżjoni hija jemmen. Tony Abela qed jgħid blokka bajda. Kim urat il-pulizija bija niġi fit-trabil u di prova ċara u konkreta. Ma nimmaġinax li jekk imur bi blokka silġ għand il-pulizija. Qed ngħidlek x'għandar il-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista x'għandar intervista ma' persuna li qalet iva kien hemm dan il-każ, imma jien ma kontx involut, jien kont qiegħed inqatta blokka silġ ma nafx x'inhi din l-affar. Kemm inti donnu qed tgħid hemm dubju kienx droga. Mhux qed ngħidha qed jgħidha persuna ġie intervistat mill-Partit Nazzjonalista mill-mezzi tax-xandir. Ma kieku kien silġ. Iwa ma mhux li jrid issaqsilu, ġifieri persuna li qiegħda tgħid li kienu ġraw dan l-affarijiet qalet imma mhux dik ta' ħaġa oħra. Mux li Dan hu dak li xandar dan l-istazzjon nhar il-ħadd li għadda. Kien hemm il-President għalli ħammullim. U jiena kull ma tlabtu għatlu għamil li pjaċir għatlu mhux ġibna qasilx minn ġok Ċina. Daħal u qal li qabad tnejn min-nies jieħdu droga. Ħart għalli qed joħdu lek id-droga. Fuq l-istazzjon nazzjonali wara li jun qabad jikdeb quddiem il-poplu Malti u Awċi, Muscat igiddeb ukoll id-deputy tiegħu. Imma kelli prova konkreta ċara. U prova ċara u konkreta. Ma dakx qed jgħidu ma kellu l-ebda tip ta' prova ċara u konkreta. Naħseb li qed jipprova jbeżza ftit il-kumitat ta' qudiemu. Fl-istess programm ġie diskuss l-ex deputy leader Laburista Angelo Farrugia. Din il-mod kif għamela Joseph Muscat konfronti tiegħi. Isek qed tajt li ħabib li għandek. Tajtlu biex kelmu u teħsib tiri cold-blooded. Political murder. Skont Muscat iżda u Farrugia jinsabu fuq l-istess linja ta' ħsieb. U qegħdin ngħidu jiena Dr. Farrugia qegħdin ngħidu eżatt l-istess ħaġa, ma hemm xejn kontradizzjoni u nistiednek terġa' tara dak li għadni kifett ma dak li qal Dr. Farrugia. Qed ngħidu assolutament l-istess ħaġa. Naħseb li jiena u Dr. Farrugia qegħdin fuq l-istess linja ta' ħsieb. Jiġifieri inti qed tgħid qatt ma tkeċċa, mhux int keċċejtu. Assolutament, jien tlabtu biex jirreżenja u għarreżenja. X'differenza minn kif il-partit tlabtu biex jirreżenja? Tlabtu biex keċċejtu. Le jiddispjaċini. It-tkeċċija hija sistema u ħaġa totalment differenti. Kien il-boss tiegħek, kun itolbok tirriżenja. Assolutament hija xi ħaġa totalment differenti minn xulxin. Muscat ftaħar ukoll li għamel 5 snin jaħdem biex Malta tibqa' barra mill-Unjoni Ewropea. Fit-96 kont favur il-friża. Jien fin-96 kont favur bidla fil-gvern. Il-punt kollu huwa li jien għamilt 5 snin ikkampanja kontra li pajjiżna jidħol fl-Unjoni Ewropea. U skont il-lider Laburista, Joseph Muscat li ħadem kontra l-Unjoni Ewropea li ma ħax pożizzjoni fil-kriżi tal-Libja li qatel politikament lil Angelo Farrugia u li jrid imexxi bħal Ċipru huwa l-istess Joseph Muscat li jrid isir Prim Ministru. Meta qed titkellem dwar Edifen Akadami, x'qed tgħid? Jekk Edifen Akadami l-aħjar żminijiet tiegħu huma dawk iż-żminijiet fejn kellu l-Joseph Muscat kontrih. X'qed ngħidu il-min għandi qudiemi? Which is the real Joseph Muscat? Joseph Muscat wieħed hawn. Matthew Bonnet, Net News. Kollu huwa dan. Jiena fl-1900